ċittadini, l-eluf ta' ħaddiema li qed jaħdmu fil-fabriki tal-farmaceutika, l-eluf ta' ħaddiema li qed jaħdmu fil-call centers, l-eluf ta' mijiet ta' ħaddiema li qed jaħdmu mal-Lufthansa Technik, il-mijiet ta' ħaddiema li qed jaħdmu fil-qasam tal-informatika, l-eluf ta' studenti li għandi fl-università, il-mijiet ta' studenti li għandi fl-MKAS, dawn għalik ma joddu xejn, dawn mhumiex ukoll riżultati ta' suċċess. Jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti u probabbilment it-telespettaturi li jridu jisimgħu huwa il-pajjiż illum 3 snin wara fejn wasal b'riżultat ta' dal-kabinet li jiena mexxejt. U naħseb li il-poplu hemm barra jirrikonoxxi li l-pajjiż mexa l qudiem sema illum l-avvenimenti kollha li seħħew, iċ-ċertifikati li akkwistajna, għandna b'xiex niftaħru, riżultati qegħdin hemmhekk. Nitkellmu fuq il-post tax-xogħol tagħhom, fuq il-futur tat-tfal tagħhom, fuq l-edukazzjoni tagħhom, fuq saħħithom, jixtiequna nitkellmu fuq l-ambjent, fuq it-toroq, fuq l-infrastruttura, fuq il-pjanijiet tagħna, kif sa niffinanzjawhom, minn fejn sa nġibu l-flus, kif sa nirbħu l-isfidi li aħna għandna, fuq il-prezzijiet, fuq il-mediċina, jixtiequna nitkellmu fuq dan u f'dal programm tiġi int u ħlif tfih ta' tajn b'mod mill-iktar għaddoġ ma tagħmilx meta jsaqsik biex tispjega l-politika tiegħek. Ħlif duħħan fl-arja ħadd ma jifhem eżattament x'qed tipproponi, x'qiegħed tissuġġerixxi bħala politika, jien niġi u ngħidlek isma'. Aħna sa nkunu mixin biex f'dal pajjiż immexxuh il quddiem f'sitt toqsma partikolari, fil-qasam ta' servizzi finanzjarji, fil-qasam tat-turiżmu, fil-qasam tal-informatika, fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tal-edukazzjoni, fil-qasam tal-manifattura. Qegħdin ċari fil-proġett tagħna ġejna ġibna l-flus mill-Ewropa, ġibna 855 miljun euro. Inti kont il-bniedem illi f'dat 3 snin li għaddew tajtni l-parir biex innaqqas il-lira niddeprezza, niżvaluta b'10%. Inti kont il-bniedem li kont kontra l-Smart City, li kieku kont int Prim Ministru l-Smart City ma kienx tiġi. Għax għalik int ktibt bħal dażmin sena li dak kien spekulazzjoni tal-art. Smart City illum marru fuq il-lan tax-xogħol biex nibdew l-ewwel ħalli jibda dak il-proġett. Li kieku kont int riforma fil-pensjoni ma minnijiex. Li tal-aħħar 3 snin ħlif pariri ħżina u pariri negattivi għal pajjiż ma tajtniex. Kieku smajt minnek f'dat 3 snin kont nirrovino lil pajjiż u kieku dal-pajjiż kien taħtek, kont terġa' ddaħlu ġo ħajt bħalma daħħaltu 10 snin ilu.